Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Illum ġibt xi ħaġa miegħi. Tridux nagħtikom ħiel. Jagħmel dan il-ħoss. Tik tok, tik tok. Ekku, arloġġ. Araw fejn hu? Il-kelma arloġġ tibda b'littra A. A, arloġġ. Tafu għala jintuża l-arloġġ? L-arloġġ nużawh biex jurina l-ħin. Dan huwa arloġġ li tista' tilbes. L-arloġġ nilbsuh fil-polz u dejjem fuq in-naħa tax-xellug. Imma jeżistu ħafna aktar tipi ta' arloġġi li wkoll juruna l-ħin. Bħal dan it-tip ta' arloġġ li jitwaħħal mal-ħajt u kull siegħa joħroġ jittawwa l-għasfur. Xeħlew. Araw, l-arloġġ literalment ikollu żewġ idejn. Bħalna, imma idejn l-arloġġ waħda twila u l-oħra qasira. It-twila turina il-minuta u l-qasira turina is-siegħa. Araw meta li titwila tkun fuq in-numru 12 u ż-żejra tkun fuq in-numru 7, ikun ara, hemmu l-asfur ħareġ biex jurini li saru s-7, is-7 ta' filgħodu. U ara x'kombinazzjoni, qed idoqq ukoll l-iżveljarin. Żiżi qed tippjana x-xogħol għal matul din il-ġimgħa. Żiżi tħobb tkun taf se tagħmel meta u fl-imħin. Bekk iżżomm organizzata u żgur ma tinsa ebda appuntament. Nhar ta' Tnejn, wara li jkun għadda tmiem il-ġimgħa, Żiżi u sħaba jużawh biex isaqqu t-tadam u x-xtieli. Wara Tnejn jiġi Tlieta, ġurnata ġdida. Malli jqumu, Żiżi u sħaba jieħdu ħsieb inatfu wara l-annimali tar-razzett u anke jippreparawlhom l-ikel. Imbagħad jasal l-Erba' li jiġi wara Tlieta. Nhar ta' Erba' Żiżi u baba jagħmlu x-xirja mis-supermarket. Minn hawn jixtru l-bżonnijiet kollha li jkollhom bżonn ta' kuljum. Bħal ngħidu aħna jixtru ċ-ċereali biex jikluh filgħodu għal kolazzjon, jixtru s-sapun li jużaw biex jaħslu l-platti u anke s-sapun li jużaw biex jinħasslu huma u ħafna affarijiet oħra. Wara l-Erba' jiġi l-Ħamis u nhar ta' Ħamis Żiżi tmur tagħti daqqatit lin-nanna Teress fil-kċina. Flimkien joqogħdu jsajru xi torta jew xi kejk tajjeb. U kif tkun hemm, ġieli anke tgħin ftit lin-nannu Mario waqt li jkun qed jiżbarazza l-garaxx. U xi ngħidu għal nhar ta' ġimgħa. Nhar ta' ġimgħa Żiżi u sħaba jagħmlu ġurnata jaħdmu fl-għalqa u fir-razzett. Min isaq is-siġar, min jaqta' l-frott u l-ħaxix, min iġorri t-tabija u min jalef it-tiġiġ. Il-aħwax ġimgħa mimlija se jkollok Żiżi, mit-tnejn sal-ġimgħa kull jum għandek xi ħaġa differenti. L-iżveljarin huwa arloġġ ukoll. Dan nużawh biex iqajjimni filgħodu. Araw nimmarka x'ħin nixtieq li nqum u jqajjimni billi jibda jdoqq u jdoqq sakemm nafaslu din il-buttuna u jiskot. Filgħodu malli jdoqq l-iżveljarin inqum naħsel wiċċi u snieni u nerħila ċina biex niekol kollazzjon sustanzjuż. Taqqa niekol xi ċereali u xi kultant ikolli aptit xi ftit ħobs mixwi. Jinżilli għasel. Xi drabi meta ma jkolli skola, tafu x'inħobb nagħmel, inqum qabel idoqq l-iżveljarin u noqgħod nittawwal mit-tieqa u nara x-xemx tiela. Xi ġmiel. Filli jkun hemm id-daw tal-qamar u filli jibda jisbaħ bil-mod biex tibda ġurnata ġdida. U tafu min iħobb iqum qabel l-iżveljarin? Is-serduq. Is-serduq iqum kmieni ħafna u jibda jidden u jidden. Hekk ara. Intom ġieli smajtu serduq jidden? Jekk tkun toqgħod ħdejn xi razzett tal-annimali, probabbli ma jkollokx bżonn żveljarin bħal dan għax is-serduq iqajmek għall-iskola fil-ħin żgur. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien.
merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għanna imma l-lum ser